Steph, grazie dolcema. Ciao, ciao, Marco, I horolum, and mi hai personalmente il familiare hafna ma come telespettatori o il mamita ha il lum chama chama Gwen chama chama Molly in selmil con chi finto ahna all right grazie ovviamente all'estadina all'estadina vol program tiak chama chama Marco piacere ti hai Gwen thank you momenti che venti all right busy but okay busy fai che alle messa sia ti hai Kon għedin narawk regolari fuq net-television għal dal-ħar skeda. Is-sajf, beda s-sajf, kif sejra? Mux ħażin, busy but happy. Kif għalat imma medin busy palissa, imma busy for a good thing. Very good, tajab ħafna, ġifiri, issa xorta dik qed issajjer imma daqsxi tek tarbaħar naqas skola x'taħseb. Eżatt. Ejdin naqa kif qed tkun il-ġurnata. Namlu ovvjament nirrekordja u nirċetti. U fiħdax n-esquart. Ġifir sib kollox ippreparat minn għandek, mami. Tqum tard u ovvjament jiman qajjim miex għax m'għandi skola, so issajfu. Mbagħad nippreparaw flimkien, jiena nkun ix-xogħol tax-xogħol. U x-xogħol tad-dar u x-xogħol tal-Gwen. U dejjem għaddejjin. U Gwen biċċa xogħol waħedha. U ġvera. Gwen biċċa xogħol kbira waħedha. Imma kollox sejjer ta'. Good thing. X'ħaġa tajba, eżatt, x'ħaġa tajba. Fil-fatt nitkellmu fuq x'ħaġa verament sabiħa li għamilt. Issa li għadha kemm nedejt tal-aħħar ġimgħa, ġimgħatejn. Imma qabel xejn. Naqa' kurjużitajiet, għax is-soltu dejjem narok taqsam ir-riċetti magħna. L-aħħar darba li kellna intervista hekk kien żmien twil ilu naħseb f'Ottubru tas-sena l-oħra. U l-ewwel darba qed nagħmlu intervista ma' Molly u ma' Gwen. Għarin kien. U mhux relatat Molly kien. U mhux relatat Molly kien. L-estan li għarru ġirqad l-berra, li xinu ġej fil-fatt għarru nek għedin naraw il-familja, għax mawx il-papa u. Le, il-papa għadu xol. Il-papa għadu xol. Il-papa għak li jistijed, jom, musej, ma tanġi sa' jirċetti mi għak u għek. Bisforz, vera, biex għamil wahda vera bisforz, għalli vera l-okkazjoni. Ta' jefek xina, papa. Biex jikol bisforz. Idu, ħan saqsikom mistoqsija jien. Imma kieku, xorta ikonna bżonnu sam. Għax biex idu inna naqra li kell. Jara xorn su. Biex iġi approvat. Mux jek. Ġi uqti naqar lek. Le, mbagħad jgħu, għalli kollox l-axħar, għalli jara r-riżultat finali, eh? Bravo. Sorpriża, bravo, jiġi kif ikun lest ix-xogħol. Eżatt. Aħna saqsej mistoqsija ħa nara. Minu l-boss tal-kċina? Il-mammi jew Gwen? Konti, jen sarati. Għadit lek l-irwol? Definitely. Ġifiri, Gwen sarit reġina tal-kċina? Definitely. Ma talik is-sajjer, jew ti titlobha permess? Imma bl-approvazzjoni tagħha. Eħe, territoriali, tifla. Ċajt. Ma t-nejn s-sajru? Eħe, t-nejn l-hobbu, s-sajru t-nejn għanna passjoni għal-ċina, dik eħe vera. Ġifiri, ħaddi tal-mu għarajk, mama? Naħseb. Mux, għara t-tħa. Għan saqsi. Gwen. Għara fejna. Għammek fej, Gwen? Il-waterfront tal-Birgu. U kont għed t-tiddu il-krep, xandek għammek. Kienet tajba jow inti tamel aħjar? Tajba, tam. Tajba kienet. Għax inti, għed niftaħ għajtu tħobti kolli ċikkolata, u t-taqqar ċikkolata tal-figolli, u. Għax inti knamel għaw kol. Taf sen saqsi. Minu ħammeċ liktar fil-kċina? Il-mama Molly, jew Gwen? Għan saqsi l-Gwen l-ewel. Ara, t-nejn għalaw ħafna f-farijiet, ma t-nejn għat-fora. Diplomatika t-tifla. Molly, minu ħammeċ liktar? Efem, naħseb il-respondi ta' tajab ħafna, vera naqalaw ħafna affarijiet, għax nkunu rridu ħafna. U taġen lemu, taġen law, skutella lemu, skutella law. Biex nirrekordjaw, għax meta ovvijan tamel riċetta li tkun għad-dar, ma taqlax dawk il-bowls kollha u ħafna utensils u kollox. Imma ovvjament meta tagħmlu riċetti li jkunu erba' darbis fil-ġimgħa, titaqla ħafna. Titaqla ħafna. Però Gwen tgħin imbagħad. Għax li jutaqla ħafna. Brava. Tajjeb. Nistgħu mbagħad tgħin inna. Ġifieri ma tħallix il-washing up il-ħasil tal-affarijiet ma tagħmel. Brava, xef ta' vera, li tibda mill-bidu sal-aħħar. U sakemm ikun eżistir li kelli jekk eżempju jkollu nofsija forn. Noqogħdu naħslu l-pettin ix-xutawn qiegħdu f'postam. Tużar, ħin tajjeb, brava, multitasking, importanti, għan saqsi. Minu liktar imqareb? Il-mami. Il-mami, tefaħtilek, il-mami. Il-mami. Agree. Il-mami? Agree. Għala imqareba il-mami. Kienet, għada u ħatibqa. Mami,
Għandek l-avukat ħajappella id-deċiżjoni tal-qorti ta' Gwen. Għandha raġun. Għandha raġun. Jiena il-mami dejjem tgħid li kont imqarba żgħira. Imqarba fis-sens li mqarbitza ta' tfal ta' ġifieri. Xejk. Li niftakar li kont imqarba, jiena teaser ħafna. Tinkik il-mami Gwen. Tinkik? Jew il-papa tinki. Ħadd. Le, ma diġ tinki. Mbagħad fiż-żożija kont imqarba ħafna fit-teenage. Meta żewġ bajt imqarba insomma. Naħseb ħanibqa' imqarba. Dik id-daħa ħelwa wiesa tajni. Ma tistax toqgħod tgħidha li imqarba Gwen. Molly, Gwen ġieli tqabbiż omla. Qabżuli li ħafna nies, imma Gwen ma taħilx. Ma taqgħi. Ma jintaqbiż li ħafna. Jiena nidher paċenzi uża ma Gwen. Imbiħ il-paċenzi, ma jiena nervuża ħafna, taqbiżli ħafna. Forsi ma tantx ikuha fuq idi. Taqbiżli ħafna jien. Hekk, imma mbagħad bidum u minn xejn. Naħseb taf. Nar tattiben. Taċċetta, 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 ma taqbiżlek. Imma taqbiżli nkun ilin supporti, hekk imma waqt nisplodi. Pċum! Pċum! U inti tidher minn pċum Gwen. Ġiel qabiż qabżilek il-mami. Iva. Meta tgħidlek mhux studja? Le. Meta? Hemmhekk le. Ma tismaħkiex minn għandi żgur. Meta? Jekk eżempju il-mami hi fissata fuq il-ħin xi dbejja. Tilija Gwen, ħaffef! Tina naqra ċans! Naqra ċans! Mela l-mama tħobb tkun puntwali. U Gwen tħobb tkun cool and relaxed. Hija Gwen, ħaffef naqrejja, hija biex nagħmlu. Naħseb l-iktar kelma li ngħid jien ħaffef. F'ġurnata jiena vera di għandi ossessjoni fuq il-ħin. Blikra. Nobot inkuntart, nobot minn jistennin u nobot nistenna. Naqbel mija kiena. Imma jien pereżempju tgħid li bejn l-erba' u l-ħamsa, għax bejn l-erba' u l-ħamsa msija. Eżatt. Fehm tina tgħid li fl-erba' u kwart tkun hawn u fl-erba' u. Imma jien dik ma nifhimix hi. Imma forsi bek inti naxxiret tagħmel kollox, għax ejja tajjeb rridu ngħidu li inti għadek l-iskola, jkollok l-istudju, naħseb apparti tissir għandek hobbies oħra li jkollok laħaq magħhom matul il-ġimgħa. Mela. Ballet, drama, gymnastics. Mela naħseb għalhekk importanti nażar il-ħin sew x'taħseb. Iva vera, ma mhux li mbagħad down. Imma tieni naqra ċans. Naqa' żgħira ħinek. Ta' relax. Imma mbagħad Gwen tixbaħ il-papa tagħha. Ir-raġel kalm. U kwiet. Mbagħad insellu lil-ġan minn hawnhekk. No, perik. U Gwen mbagħad hemmhekk tixbuħex. Gwen kollox relax, kollox cool. Jiena mterqa bil-ħin. Kwalità li toġbok fi Gwen. L-iktar kwalità hekk għax hemm żgur hemm ħafna dik il-kwalità tajt. Mistoqsija tricky. Naħseb l-iktar ħaġa li Gwen taf tħobb ħafna. Hekk l-imħabba li għandha Gwen hija mhux għax qiegħda ħdejja jew mhux għax it-tifla tiegħi, ma Gwen vera tifla li taf tħobb u tapprezza ħafna. U jiena bniedem u minnu ġifieri li apprezza anything, ġi mhux għax tittija xi ħaġa li tista' tkun ċukulata. Tapprezza ħafna. Gwen tapprezza kull messaġġ li jidħol m'int il-followers tagħha b'mod regolari. Brava, Gwen. Thank you. Kwalità li tħobb fil-mama, li vera tapprezza għalija żgur hemm ħafna, ma dik il-ħaġa li tgħidilha ma. Thank you. Thank you. Għem xaħġa, jek xaħġa minna li vera, li thank you, mamma, dik il-kwalità vera. Għan forsi paċenzi uża miegħek jew forsi. Li dejjem tkun hemm biex tissapporti għani meta jkolli ovvjament bżonna, meta ovvjament dejjem ikolli bżonn lejnuna tagħha jew xi parir. U kwalità fil-papa, għax għalkemm qiegħed xogħol mhux qiegħed magħna żgur ħajja. X'tgħidu l-papa? Ħa naħsar. Għax id-daddy ma jgħinix fil-kċina. Għax inkella nispiċċaw nagħmlu froġa, jekk inkun qed nagħmlu froġa hekk inġibu hekk. Ma ma jimpurtax. Sorry, Ġan. Imma l-kwalità hi? Kwalità tajba fid-dedi. Li jissapportjani hu. U jieħu paċenzja bil-ġan li jkollna d-dar? Eżatt, għax vera, ma id-dedi vera ma jgurx, ja? Vera. Mela għandek support mod ieħor, għandek żewġ supporters kbar. Malar x'għad jagħmel sinjal inti dal-aħħar ngħidejt it-tieni ktieb tiegħek. Ejdin nafti. Għawjet. Għali, iffirmat. Thank you, ngħidejt it-tieni ktieb. Fl-età ta' 9 snin. Għax għadha kemm kien. Dan ovvjament grazzi kbira għax wara li rajna suċċess ta' bukwar u għadnejt suċċess għal ringrazzjament tan-nies ovvjament u suċċess tal-li
kienu im u għalunna meta ħriġna l-book 1 irridu l-book 2, meta ħriġna l-book 2 irridu l-book 3, misna tuna break. Issa naqa break, eh? Naqa break. Issa break ta' vera. Xie stennew il-nis f'dan il-ktir? Imħomis kategoriji, issa kategoriji, samni għom issa peress li nafu naqra n-xob u their likings faves. Għamilna naqra minn favorites tagħhom. Soups, fiex xitwa nafu li jħobu ħafna. Pasta, kulħadd tħobb l-ġina. U d-deserti minn ma jħobbomx. Aħħam il-deserti sbieħux. U biex njarom, nistgħu titlu fil-paġna tiegħek ta' Facebook biex taraw ċetti verament sbieħ tiegħek. Ukoll għandna main courses u starters. Għal dawk li jridu jagħmlu xi ikla. Ftit għal kulħadd x'għandu jagħmel jekk xi ħadd irid il-ktieb u li parti minnu ħadd mal puttin ukoll. Kull ma jridu jagħmlu jibgħatulna messaġġ privat, private message fuq Gwen's Cooking Club fuq il-Facebook page tiegħi. U għamek jissekwalom il-ktib u parti mill-flus li jitlu. L-istess kif għamilna fuq għan parti mill-flus tal-ktib, għax ovvjament biex t-produċi l-flus, biex t-produċi l-ktib li tħafna flus kontrien. Pero stil parti minn daw il-flus marru għal-putin. L-istess kif għamilna fuq għan, Gwen id-deċidiet li zamel fuq. Il-qalb kbira ta' Gwen, bis-sapport kbir ta' Molly. Grazzi tal-kontu miħaj, xaħġa zaħra li kom, grazzi għal-smart of the fight, il-kompletin euro voucher, għal-zgur t-sibu bżon, għal-skola, għal-studio, għal-support, kollu li tatik il-mamma, dali, Gwen. Grazzi għafna tal-kontu miħaj, s-sena nfu konflitt iktar, aħna wasalna għal-tmim din il-rokna ċama ċama Marko, ċama ċama Stefu, dul-sema, ikompli il-program, bejnietna. Nalakom.